L-istorja li se naqra llum hija storja tfal miktuba minn Doris Spiteri Għaxaq mill-ktieb Ant l-Iskarpan u stejjer oħra. Dan huwa ktieb tajjeb ħafna, għandu disinji ta' Greta Borch Karbo u huwa wieħed mill-kotba li ħareġ il-Klabb Kotba Maltin fis-sensiela Il-Klabb tal-Qari mill-edizzjoni Klaklamin. Għażilt din l-istorja minħabba l-fatt li għandna eżempju b'saħħtu ħafna ta' personifikazzjoni. Jiġifieri meta oġġett bla ħajja f'tal-każ iż-żraben donhom jieħdu l-ħajja fl-immaġinazzjoni tal-awtriċi f'dal-każ. L-istorja mela jisimha wkoll Ant l-Iskarpan li huwa t-titlu tal-ktieb innifsu. Ta' kull filgħodu Xmun l-Iskarpan kien kmieni biex imur għall-quddies tal-ewwel. Wara kien imur lura d-dar fejn kien jagħmel skutella kafè u jfittet xi biskuttel jew tnejn. Ifittet jiġifieri jaqbad il-biskuttel biċċa minnu u jpoġġih jxarbu fil-kafè f'dal-każ. M'għandniex xi ngħidu ma kienx jinsa lill-qattus tiegħu Rufus li l-ħin kollu ġej u sejjer imellislu siequ bħalli kieku biex ifakru li hu wkoll xtaq skutella ħalib frisk. Malli kien jispiċċa l-kolazzjon ta' filgħodu, Xmun kien jerħila itsappab lejn il-ħanut tiegħu f'tarf l-isqaq. Ma kellux xi ħanut kbir wisq, imma fih kien jgħaddi nofs ta' nar isewwi żraben. L-għodda li kien jaħdem biha kienet kollha fejn kellha tkun. Filwaqt li jiżraben impoġġija sew ħdej xulxin fuq xkafef mal-ħajt. Kull par żarbun kellu numru li dan kien jaqbel man-numru li Xmun kien jagħti lil sit iż-żarbun. F'rokna tal-kamra kellu bank żgħir fejn fuqu kien jaħdem. Bank li kien iħares lejn il-bieb ta' barra sabiex bekk kien ikun jista' jara minnu dieħel u minnu ħiereġ. Ta' spiss matul il-ġurnata kienu jiġu l-ħbieb ta' Xmun biex iqattaw ftit tal-ħin jitkellmu miegħu. Xmun kien wired din is-sena mingħand missieru u qatt ma għadda minn moħħu li jbiddel din is-sena ma' xi xogħol ieħor. Ħasra li din is-sena bdiet bil-ftit il-ftit tispiċċa minn pajjiżna. Imma sakemm jibqa' Xmun l-Iskarpan, iż-żraben kienu jerġgħu jieħdu l-ħajja mill-ġdid. U dak li kienu qegħdin jistennew iż-żewġ par iżraben fuq il-bank li Xmun jerġa' jagħtihom il-ħajja. Par żarbun kien iswed u tal-ġilda, filwaqt li ieħor kien kannella bil-qiegħ tax-xema. Dawn iż-żewġ par iżraben għamlu ħbieb matul il-lejl u bejniethom qasmu l-esperjenzi tal-ħajja tagħhom. Ajma kemm għandi wġieħ! Beda jokrob iż-żarbun l-iswed. Miġuħ, ħabib, staqsa iż-żarbun kannella. Iż-żarbun l-iswed ħaseb li ħadd ma kien qiegħed jisimgħu. Inħasad x'ħin sema' liż-żarbun kannella jagħmillu mistoqsija bħal dik. Muġuħ mhux ħażin ħabib, għax kif qed tarani mimli minn rasi sesa qajja bil-grif. Qal iż-żarbun l-iswed. Milli jidher sidek ma kienx jieħu ħsiebek u x'veru, staqsa ż-żarbun il-kannella. Laqqas xejn ħabib, sidi traskurat, jibqa' dejjem minn fuq il-ġebel u żrar u dawn inħosshom diħlin f'ġismi u dan mhu xejn. Malli jilma' ftit ilma l-aktar f'xi ħofra. Arah jidħol fiha u nkun kważi se nifga. Ħaq, minħabba fekk ikolli niftaħ ħalqi biex nieħu ftit tan-nifs. U mbagħad xi ngħidu meta jara xi ballun, erħilu jagħtih bis-sieq u miskina rasi inħossha se tinqasam bl-uġigħ. Kemm qed jiddispjaċini għalik, qallu ż-żarbun il-kannella. U xi ngħidu meta jdaħħal saqajh jintnu pesta. Ikolli nagħmel il-ġurnata kollha b'dik ir-riħa tinten. Kull darba li jkollu saqajh u l-kalzetti jintnu, inħoss l-istonku tiegħi tiela. Imma l-għar għax nibqa' ninten jien ukoll, kompla ż-żarbun l-iswed. Tassew qed iġġib li qalbi daqs ġunġilina tafx.
Imma issa tara kif xmur l-iskarpan jerġa' jġibek sabiħ. Ipprova jagħmillu ftit kuraġġ iż-żarbun il-kannella. Kulħadd ifaħħru lil xmur l-iskarpan tax-xogħol li jagħmel, kompla iż-żarbun il-kannella. Nixtieq ħafna li kieku nerġa' niġi kif kont qabel ma xtrawni, żied jgħid iż-żarbun l-iswed. Wejsa, għamel ftit tal-kuraġġ u tara kif xmun jerġa' jġibek isek ġdid. Lanqas ħadd ma jinduna? Kompla żarbun il-kannella. Grazzi ħabib, imma aħna intlifna nitkellmu fuqi. U fuqek ma ħallejtek tajt xejn. Qal iż-żarbun l-iswed liż-żarbun il-kannella. Jien jisimni żarbun tal-qiegħ tax-xema. Ma tantx jien speċjali għax hawn ħafna bħali. Barra minn hekk ma tantx inqum ħafna flus. Issa li se tibda l-iskola ikunu ħafna dawk il-ġenituri li jixtru żarbun bħali għal uliedhom, għallu żarbun il-kannella. Ejdli, ħabib, sidek jieħu ħsiebek? Staqsa mimli kurżi ta' żarbun l-iswed. Iva ħabib. Mhux biex niftaħar ma sidi tassew jieħu ħsiebi. Wieġbu b'sinċerità kbira żarbun il-kannella. U mhux hekk biss, kull darba li jneħħini minn siequ joħroġni ftit barra l-arja u wara jnaddafni u jillustrani biex inkun illeqq u jkolli dera sabiħa. Kompla jgħidlu żarbun il-kannella. Mela allura għaliex qiegħed hawn nxmur l-iskarpan? Staqsa iż-żarbun l-iswed. Ħanajdlek ħabib, meta nikbru fi żmien ma nibqgħux kif konna darba. Għandi ċinga li taqfel biha imqaċta u għalhekk ma tidħolx fil-bokla biex sidi jkun jista' jżomm nisew ma siequ, għallu żarbun il-kannella. Iż-żewġ pari żraben waqfu ħesrem jitkellmu, hekk kif semgħu il-bieb tal-ħanut jinfetaħ. B'xi ftit tal-biża' f'għajnejhom lemħu lil xmum l-iskarpan, jilbes il-fardal tal-ġilda u jpoġġi bil-qiegħda fuq banketta tal-injam biex jibda jaħdem. Mal-ewwel qabad liż-żarbun l-iswed u dam jaħdem fuqu mhux ftit. Wara kien imissu żarbun il-kannella. In-nofs ta' nhar ta' filgħodu ħarab f'tebqa' ta' għajn, imma xmun kien lesta lil dawk il-pari żraben li kien poġġa ħdej xulxin fuq il-bank tax-xogħol il-ġurnata ta' qabel sabiex ikunu l-ewwel biċċa xogħol għal dak il-jum. Iż-żewġ pari żraben ħarsu lejn xulxin, hekk kif kienu lesti. Il-bidla kienet kbira li lanqas huma stess ma rridu jemmnu dak li kienu qed jaraw. Ftit wara ġie sit iż-żarbun l-iswed u kien kuntent meta ra li ż-żarbun kien qisu ġdid. Imbagħad wara ġie sit iż-żarbun il-kannella u dan ukoll kien kuntent li issa ż-żarbun seta' jinqafel sew. Qabel ħallew lil xulxin, iż-żraben tbissmu u sellmu lil xulxin għax ħasbu li mhux se jiltaqgħu aktar. Imma nserta li sit iż-żarbun l-iswed kien ħabib ta' sit iż-żarbun il-kannella. U żraben dan saru jafuh meta darba reġgħu iltaqgħu fl-ewwel jum tal-iskola ta' sena ġdida. Ara lil min qed nara, kif int ħabib? Laqas irid nemmen li s-sidin tagħna huma wkoll ħbieb? Staqsa u qal bil-ferħ iż-żarbun l-iswed. Jien tajjeb, grazzi. Min kif tidher int tinsab tajjeb ukoll, qal iż-żarbun il-kannella filwaqt li wera li hu wkoll kien sorb ħris li s-sidin tagħhom kienu ħbieb. Qiegħed tgħid sew ħabib, sidi nbidel u beda jieħu ħsiebi aktar. Ma nafx kif ta' mhux is-soltu tiegħu kif kont għadlek, imma jista' jkun li tkellem ma' sidek u qallu xi ħaġa għax biex ngħidlek wiċċ sidek mhux ġdid għalija. Niftakar li rajtu dakinhar meta sidi ġabarni mingħand xmum l-iskarpan. It-tnejn li huma kienu waqfu jitkellmu ħdejn il-bieb tal-ħanut ta' xmum l-iskarpan, qallu ż-żarbun l-iswed. Iva, jien ma stajtx inkun naf għax kont għadni ġewwa għand xmum l-iskarpan, qallu ż-żarbun il-kannella. Taf kemm qiegħed nieħu gost li rġajt rajtek, qal iż-żarbun l-iswed. Jien ukoll ferħan u qiegħed nieħu pjaċir narak hekk ferħan feraħlu ż-żarbun il-kannella. Sewwet li bi ftit tal-kuraġġ u determinazzjoni kollox jerġa' jiġi f'postu. L-importanti li ma naqtaw qalbna qatt, tenna jgħid iż-żarbun l-iswed. Ekku, isma',
Isma' x'inhi tajt l-għalliema. Tafx qalet? Is-sokta jgħid iż-żarbun il-kannella. Ma tajtx każ tafx, skużani, qal iż-żarbun l-iswed. Qalet li fil-ħajja wara l-maltemp dejjem jiġi l-bnazzi. Spjegalu ż-żarbun il-kannella. Iż-żewġ pari żraben ħarsu lejn xulxin u xenglu rashom b'turija li kienu qegħdin jaqblu mal-għalliema. Dan għaliex wara kollox dik kienet l-avventura tagħhom u li permezz tagħha saru ħbieb meta kienu anġmun l-iskarpan. U hemm tintemm l-istorja tagħna, l-ewwel storja tagħna mill-ktieb Ant l-iskarpan u stejjer oħra ta' Doris Spiteri, għaxa